Żagħżugħ ta' 29 sena miż-Żurriq ta' ruħu bideh lill-Pulizija wara li fis-sigħat bikrin ta' tnejn filgħodu allagatament laqat żewġ żgħażagħ u baqa' sejjer. Huwa mar min jeddu fl-asta tal-Pulizija taż-Żurriq u qal li huwa baqa' sejjer għax fejn seħħ l-inċident kien mudlam u beża li xi ħadd kien waddablu ġebla lejn il-karozza. L-inċident ħalla ġuvni ta' 21 sena mir-rabat fil-periklu tal-mewt u li tfajla tiegħu ta' 21 sena wkoll u li tgħix il-melliħa bi ġrieħi ħfief. L-inċident seħħ fil-lejl ta' bejn il-ħadd u t-tnejn ħabta ta' 3 ta' filgħodu fi triq Tiġrija ir-Rabat. Il-Pulizija qalet li ż-żewġ żgħażagħ kienu fost żgħażagħ oħra mexjin fl-istess triq meta ntlaqtu mill-vettura li baqgħet sejra. Aktar tard iż-żagħżugħ li ta' ruħu bideh għal il-Pulizija l-garaxx tiegħu minn fejn il-karozza involuta fl-inċident ittieħdet mill-Pulizija għal aktar investigazzjonijiet. Raġel ta' nazzjonalità barranija jinsab fil-periklu tal-mewt wara li tsajjar minn vettura ta' tip Ford Fiesta misjuqa minn raġel ta' 58 sena mill-Fgura. L-inċident seħħ il-ħadd tal-ħabta tal-10 ta' filgħaxija fi triq il-Marsa. Fuq il-post sejħet ambulanza li ħadet lir-raġel l-isptar Mater Dei fejn kien iċ-ċertifikat li jinsab fil-periklu li jitlef ħajtu. Il-Pulizija għadha qed tinvestiga l-inċident. Żewġ ġuventur ta' 13-il sena ndarbu meta allagatament ġabru lob tan-nar mingħalqa fil-Munxar Għawdex. Il-każ seħħ it-tnejn fit-3 ta' wara nofsinhar u l-ġuventur ittieħdu minnu fih l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex għal kura. Wieħed miż-żewġ żgħażagħ sofra biss ġrieħi ħfief filwaqt li ieħor kien iċċertifikat li sofra minn ġrieħi gravi. Il-Pulizija rnexxiela tidentifika raġel ta' nazzjonalità barranija li jissib li għadda sera 3,000 euro f'hold-up sikkina minn ħanut f'Paċeville. Is-serqa saret minn stationery għal ħabta ta' 11:15 ta' filgħodu fi triq il-Wilġa fejn ir-raġel qedet li ssit il-ħanut b'sikkina u talbu l-flus. Is-suspett ġie identifikat u qiegħed jassisti fl-investigazzjoni brabta ma' dan il-każ.